fisser l-iskema Irrinova Darek. L-iskema Irrinova Darek hija iskema pilota biex id-djar tagħna f'Malta Għawdex ikunu jistgħu jiġu renovati biex ikollhom rendiment tal-enerġija aħjar. F'Malta għandna ħafna binjiet li huma antiki, ħafna binjiet li r-rendiment tagħhom forsi m'għandux dik il-possibilità li jużaw ftit enerġija. Għalhekk din l-iskema ġiet introdotta biex ikunu jistgħu jsiru xogħlijiet. Ix-xogħlijiet li jistgħu jsiru b'din l-iskema huma xogħlijiet ta' insulazzjoni tal-ħitan, insulazzjonijiet fis-soqfa, jistgħu jsiru xogħlijiet fejn jinbidlu aperturi, anke xogħlijiet fejn jinbidlu sistemi bħal air conditioning, bħal sistemi biex isaħnu, u wkoll jiġu installati sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Fejn nistgħu nsemmu sistemi fotovoltaiċi, sistemi ta' ilma sħuna, solar thermal, u anka enerġija oħra dak li hu possibbli. B'dawn ix-xogħlijiet isiru f'darba. Għalhekk wieħed ikun jista' jiddiżinja l-binja biex tkun tista' issir effiċenti minn kull aspett. Il-mod li wieħed japplika għaliha hija li ipoġġi applikazzjoni fejn assessur li jista' jkun jew perit jew inġinier jagħmel assessment ta' l-enerġija li juża l-bini u jiddiżinja r-rinnovazzjonijiet. Mbagħad minn hemmhekk jibdew isiru x-xogħlijiet.